Ftit xurilu waħda qalt li il-ħabiba tiegħi ħassifer lejn Nepal il għaliex biħsiebha tixxabbat il-muntanja Everest. U jien ollejt ħoġbejja u għedt għat li mhux kollha, biċċa minna. Jagħmluha ħafna nies avventura u hija bravura li jirnexxielek tixxabbat sal-ogħla quċċata tad-dinja. L-aħwa hawnhekk ninsabu fil-quċċata tal-esibizzjoni kbira illi Alla jagħtina biex jagħtina prova konkreta, evidenza qawwija li Alla hu favur tagħna. Jekk Alla hu favur tagħna mi jista' jkun kontra tagħna. Hawnhekk illi ċeda lil ibnu Ġesu il-maħbub tiegħu għal-mewt sabiex ikun jista' jħobb lilna, sabiex jilqana fih dan. U jrid jurina anke b'mod grafiku x'iswiet il-mewt ta' Kristu. Mattew jgħidilna illi ara hija xi ħaġa meraviljuża u hija xi ħaġa straordinarja. Il-purtiera tat-tempju li kienet ilha mijiet ta' snin imdendla fit-tempju. Iċċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. Ovvjament dan huwa l-intervent Alla illi qiegħed jurina illi issa l-ostaklu li kien hemm, it-tfixkil li kien hemm bejni u bejnkom neħħa. M'għadux jeżisti. U allura aħna nistgħu nitlu liberament fil-preżenza t'Alla bid-demm ta' Ġesu. Xi ħaġa meraviljuża kif Alla jagħtina issa bis-saħħa tas-sakrifiċċju ta' Ġesu jagħtina aċċess dirett fil-preżenza tiegħu. Il-Qaddis. Aċċess dirett nistgħu iva nersqu lejn Alla illi aħna offendejna u kasbarna ismu u ikkalpestajna l-liġi tiegħu taħt saqajna Alla qed jgħidilna tistgħu tersqu. Għaliex jiena issa nilqakom għandi. Għaliex? Minħabba il-mewt ta' Kristu. Mill-bidu nett meta Alla ħalaq il-bniedem fuq l-art il-Adam u Eva, kellhom dik il-ħbiberija ma' Alla u kellhom dik il-komunjoni miegħu fil-ġnien tal-Eden, il-ġnien tal-Eden li Alla ħalqu u rranġaħ apposta biex ikun l-ambjent ideali għal din l-ewwel koppja umana fuq l-art. U poġġew hemmhekk u Alla kellu din il-ħbiberija magħhom, però meta kisruha minn miegħu billi taw każ il-leħen u l-kitba tas-serb, imbagħad ġara. Alla ippronunzja ġudizzju fuq is-serb, wiegħed is-salvazzjoni lill-umanità, imma għalhekk imbagħad naqraw fil-Ġenesi Alla bagħtu l-barra lill-bniedem mill-ġnien tal-Eden biex jaħdem l-art li kien meħud minnha. U hekk keċċa l-barra lill-bniedem u qiegħed in-naħa tal-vant tal-ġnien tal-Eden il-kerubin, anġlu ġifieri. U sejf tan-nar iżidġ kullimkien biex jipproteġi it-triq għas-siġra tal-ħajja. Tlifna il-privileġġ illi ngħixu quddiem Alla, il-dnub daħal fid-dinja u ma dnub ġaħal ukoll il-mewt. U Alla li l-Adam qallu inti mit-trabb kont meħud u lejn it-trabb terġa' tmur. U allura hemmhekk il-ħbiberija bejn Alla u l-bniedem inqatat. U l-bniedem issa irid ibagħat il-konsegwenzi tad-diżubbidjenza tiegħu bil-ħidma tiegħu u finalment ukoll billi imut. Aktar tard meta il-Lut Alla sejjaħ lil-Lut biex ikunu l-poplu partikolar tiegħu u jitratta magħhom u jagħtihom kelmtu. Mill-bidu
wara li ħariġhom mill-art tal-Eġittu u qabbadhom it-triq lejn l-art mwieda, l-art li Alla kien wiegħed l-Abraham, Iżak u Ġakob. Alla ordna lil Mosè biex jibni tabernaklu. Tabernaklu kien struttura tal-ġlud, tat-trappijiet kbira. Fejn kellek il-xadba barra, kikollok tittawa lil ġewwa tara l-artal fejn kienu jiġu sakrifikati il-bejjem, oġiela, ħrief u l-bqija. Wara l-artal kien hemm l-enbija, ħanajdu l-ħawt tal-ilma fejn il-qassisin kienu jħasslu ċeremonjalment biex jaqdu t-doveri tagħhom. Imbagħad warahom jerġa' kien hemm isa kamra kbira tat trappijiet. Kollok tidħol fija qassisin biss setgħu jitlu fija. U kien jitlu kull ġimgħa biex jibdlu il-ħobs tal-preżenza. 12 ftira li tirrappreżenta l-12 tribu ta' Iżrael, tajjeb, qassisin kienu jibduha kull ġimgħa u kienu dawn il-ftajjar kienu jpoġġuhom fuq mejda fuq naħa tal-kamra, fuq naħa l-oħra tal-kamra kien hemm il-menora, din il-fanal kellu 7 frijej u fuq naħa tal-kamra kien hemm dil-portiera illi hawnhekk Mattew jgħidilna li ċartet fit-tnejn minn fuq s'isfel. Dil-portiera kienet tifret il-post qaddis mill-post l-aktar qaddis jew il-qaddis tal-qaddisin. Hemmhekk kien hemm l-arka bil-kerubini fuqha u hemmhekk ħadd ma kien jidħol. Ħlief il-qassis il-kbir darba fis-sena u kien jidħol ukoll bid-demm tal-bdabat u tal-oġġiela u jċappas il-rajjen it-trufijiet tal-arka u jerġa' joħroġ. Da kollu jurina illi Alla li jammar fost il-poplu tiegħu u għalilhom jiena nammar fostkom xorta waħda kien hemm ħafna restrizzjonijiet għaliex minħabba t-tnub tal-poplu. Il-sommu saċerdot kif għattilkom jidħol darba fis-sena bid-demm u Alla ħaħsib jgħid il-Mosè fil-Levitiku 16 vers 2 jgħidlu ejt l-Arun ħuk li kien il-qassis il-kbir dakinhar li ma jidħolx fi kwalunkwe ħin fil-post imqaddes il-ġewwa mill-velu jew il-portiera. Quddiem latu li hemm fuq l-arka li ma jmutx għax jien nidher fis-sħaba fuq latu. Il-preżenza tal-Alla kienet murija fuq latu tal-arka. Imma hemm dawn ħafna restrizzjonijiet il-poplu żgur ma setax jidħol. Il-qassis il-laqqas, il-qassis il-kbir biss. Allura naraw illi hemm dan id-dabien, hemm din il-qasma, hemm din il-firda bejn il-ħallieq qaddis u l-ħlejqa aħna li aħna imċabsin u ħatja tad-dnub. Din il-firda Alla ried illi itambara f'moħħna biex ngħidu hekk, illi konvinċina illi le weħidkom bil-ħila tagħkom ma tistawx tersqu lejja, ma tistawx taffiċinawni. Fil-littra lill-Ebrej l-awtur jgħid illi fit-tieni tinda jiġifieri fil-qaddis tal-qaddisin fejn kien hemm l-arka li lim il-portiera, fit-tieni tinda jidħol is-sommu saċerdot waħdu darba fis-sena mhux mingħajr ma jieħu d-demm li joffri għalih innifsu għadnu bit tan-nies magħmula fl-injoranza. Tgħidli ma da kollu xi fisser eżattament. B'dan l-Ispiritu Santu jissinifika irid jgħallimna ġifieri illi triqa l-qaddis tal-qaddisin kienet għadha mhix manifestata sakemm l-ewwel tinda kien għad għandha t-twaqqif tagħha. Ġifieri sakemm kien hemm dan l-arranġament li aħna llum la għandna tabernaklu, la għandna tempju, la għandna festi tal-lut, ħafna affarijiet li kienu jagħmlu l-lut,
ما عادش نعملوهم għaliex għaliex dawk kienu simbolu għażmien preżenti. Missa li miet Ġesu għandna riforma. Qabel in-nies ma setgħux javviċinaw, issa Alla jistedinna biex nersqu bil-konfidenza. Fina nfusna weħidna maħniex kwalifikati biex navviċinaw bidna fidna, spiritualment arwina u maħmuġa. Immissa seħħet ir-rikonċiljazzjoni. Alla ħadem ħbiberija tant li nistgħu noqorbu lejh mingħajr biża' li nkunu kastigati. Il-fatt meta il-portiera iċċartet Alla qed jgħidilna b'mod viżiv, b'mod li kważi nistgħu narawh, illi x-xkiel jew t-fixkil li kien hemm issa jien stess neħħejtu. Neħħejtu bil-tpattija ta' ibni l-Aziz fuq il-Kalvarju. Alla ħadem ir-rikonċiljazzjoni. Jien ma nagħmel liċken xejn affattu biex nirbaħ din ir-rikonċiljazzjoni. Aħna nilqawha, Alla ħadimha, aħna nilqawha, aħna naċċettawha. Alla neħħa l-ostaklu issa qiegħed jistedinna biex immorru lejh għaliex id-dnubiet tal-fidili fejn huma issa. Huma msamra mas-salib. Msamra mas-salib. Ftakru x'qal l-Apostlu Pawlu. Dak li ma kien jaf l-ebda dnub, Alla għamlu dnub għalina. U allura meta Ġesu miet, id-dnubit tagħna ġew ikkanċellati. Issa aħna nirċievu din ir-rikonċiljazzjoni. Ġifieri rridu narfu illi l-ostaklu rappreżentat jew simbolizzat mill-purtiera, l-ostaklu tneħħa. Min neħħieħ? Alla nnifsu neħħieħ. Għaliex il-fidwa eterna issa hija assigurata. Għandna fidwa u għandna fidwa għall-eternità. Għandna fidwa żgura. L-Ebrej kapitlu 9 jgħidilna li Kristu meta der bħala sommu saċerdot tal-ħwejjeġ tajbin li diġà ġew, Ġesu huwa ppreżentat bħala l-Qasis il-kbir tagħna, daħal mit-tabernaklu ikbar u iżjed perfett, mhux magħmul bliet, ċoe mhux ta' tal-ħolqien. Ġesu ma daħalx fit-tempju biex joffri s-sakrifiċċju tiegħu. Infatti nafu li hu ħaduh il-barra mill-belt ta' Ġerusalem fejn kien imsallab fuq il-Kalvarju x'vera. Lanqas bid-dem tal-bdabat u tal-oġġiela ma daħal. Għaliex il-litra l tgħidilna li id-dem tal-annimali impossibbli jaħfer id-nubiet. Dak kienu biss figurazzjoni minn qabel, del minn qabel tas sakrifiċċju vera illi Ġesu eventwalment kellu jwettaq. U allura le ma daħalx bid-dem tal-bdabat u tal-oġġiela, imma daħal darba dejjem fil-qaddisin b'demmu stess. B'demmu stess. Biex hekk akkwista isimgħu din. Akkwista fidwa eterna. Tajjeb issaqsilek innifsek. Għandi din il-fidwa eterna jiena. Għandi jiena ninsab affaxxinat, ninsab ferħan illi jiena għandi dil-fidwa, Kristu għal-aħħieli u l-Ispiritu Santu tajjeli. Kristu akkwista jew kisbilna fidwa eterna. Ġifieri aħna illiberati mill-jasar għad-dnub. Illiberati mill-kundanna. Mixtrija biex inkunu talla. Mixtrija biex inkunu nappartinu għalih. Dik hija l-ħidma ta' Kristu fuq is-salib. Issa Ġesu jgħidilna litra lill-Lut. Ġesu kien manifestat darba fil-konsumazzjoni ta' żminijiet għat-twarrib tad-dnub permezz tas-sakrifiċċju tiegħu innifsu. Bis-sakrifiċċju tiegħu innifsu Ġesu x'inexxielu jagħmel iwarrab id-dnub. Id-dnub neħħieħ. Ħana ġa nsaqsik. Id-dnub tiegħek. Il-massa tad-dnubiet illi bihom inti offendejt il-Alla. Fejn huma? Fuqek innifsek? Jew Ġesu warrabhom. Dik tagħmel differenza bejn
intix Kristjan jew le. Skont kif tweġibha. Jekk ħatajt le ovvjament ma m'intix Kristjan. Jekk bit-tlaqliq għaliex qed tlaqlaq. Meta l-Bibja qed tgħid li der qatt warrib tad-dnub permezz tas-sakrifiċċju tiegħu nnifsu. Għax hekk għadek tlaqlaq u temtem biex twieġeb il-mistoqsija, allura forsi qed m'intix qiegħed temmen dak li qed tgħid l-Iskrittura. Dik hija l-kwistjoni kollha. Ġesu b'demmu stess naddafna minn dnubietna u d-dnub huwa imwarrab darba għal dejjem. Mela, id-dħul tagħna quddiem Alla huwa garantit. U l-Kristjan jifraħ u jitenna illi permezz tal-medjatur illi qal jien huwa triq il-verità u l-ħajja, ħadd ma jiġi għand il-Missier. Ħlief bija bih attwalment ersaqna lejn il-Missier. U l-Missier laqana. Ġesu jagħtina din l-istampa kif laqana l-Missier? B'eżitazzjoni, bil-geddum? Le. Bħalma il-Missier fil-parabola tal-iben illi berbaqlu ġidu, illi ċappaslu ismu, illi avvelieħ, meta l-iben ma' allura laqaw bil-fjakkoli. Laqaw għamillu festin, u taħqor ġdid, u ċurket f'sabaw, u bil-bewsa. Vera, ek jilqana Alla, minħabba il-medjatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. L-ittra l-Ebrejt komplitajt imbagħad f'kapitlu 10. U wara li konvinċina li Ġesu b'sakrifiċċju wieħed qaddisna u perfezzjonana u jeħtieġ nemnu għadi. B'sakrifiċċju wieħed Ġesu ipperfezzjona dejjem dawk li huma mqazza. In-nies ta' Ġesu d-disċipli tiegħu hekk huma mqazzina għal Alla, huma perfezzjonati, huma mlibsa bil-perfezzjoni tiegħu. U għallu jkompli jgħid, issa fejn hemm il-maħfra ta' dawn id-dnubiet, m'hemmx iżjed offerta għad-dnubiet. Qabel, fi żmien Ġesu nnifsu, qabel ma miet, kien hemm għaddejjin dawn is-sakrifiċċji kontinwi. Minn sbieħ il-jum sa nżul ix-xemx. Sakrifiċċji għaddejjin il-ħin kollu. Immissa m'hemmx għalfejn aktar offerta għad-dnubiet. Mela l-aħwa. Ftakru, innotaw, illi l-awtur qed ikellem lill-fidili kollha, lill-Kristjani kollha. Mela l-aħwa. La darba għandna l-konfidenza biex nitlu fil-qaddis tal-qaddisin, wow! Di messa taħsadna u messa iġġelna, kif jista' jkun nitlu fil-qaddis tal-qaddisin? Meta dari il-qasis il-biss kien jidħol u darba fis-sena. U bid-dem, u b'dak il-prekawzjonijiet kollha li ma jmutx. Kif jista' jkun? Hawn qed tgħidilna għandna l-konfidenza. Għaliex għax nafu li l-mewta ta' Kristu fuq is-salib hija mewta storika. Ħadd ma jista' jiġħadha. Hija mewta ċerta. Hija mewta sostituzzjonarja. Ġesu aġixxa għan-nom tagħna, għal-ġid tagħna. U allura kisbinna dil-konfidenza biex nitlu fil-qaddis tal-qaddisin mhux bidna fidna. Nitlu fil-qaddis tal-qaddisin bid-dem ta' Ġesu. Taraw? Bid-dem ta' Ġesu. Il-claim tiegħi biex Alla jilqani fiħdanu hija id-dem ta' Ġesu. Illi jnaddaf minn kull teba. Lajn ta' tisfija illi nfetħ fuq il-Kalvarju illi tnaddaf il-taw kollha illi jersqu lejh. Fiduċja sempliċi. Fiduċja sempliċi. La darba Alla wietek inti aqbad dik il-weda, għamilha tiegħek u allura it-tisfija, it-tindif, il-maħfra ikunu tiegħek. Għandna din il-konfidenza li nitlu fid-dem fil-qaddis tal-qaddisin bid-dem ta' Ġesu bit-triq ġdida u ħajja. Għalhekk qegħdin ngħidu li dawk l-affarijiet li kienu jsiru fit-Testament il-qadim ta' festi, dieta, saċerdozju, leviti, tempju, dak kollu spiċċa, m'għandniex bżonnu iżjed, dak kien dell tal-ħwejx tal-ber kellhom jiġu. Kienu biex ngħidu hekk profeziji dwar il-ħidma ta' Kristu favur tagħna. U allura għandna din it-triq ġdida u ħajja.
illi Ġesu inawgura għalina mill-portiera. U għak ħajdilna x'inhi dil-portiera? Inawgura għalina mill-portiera f'Voldiri Laħmu. Meta Ġesu miet, tiftakru anke is-soldat nifidlu il-kustat bil-lanza, il-mewt tiegħu kienet ċertifikata. Allura dik il-portiera kienet tissinifika illi appena isir is-sakrifiċċju vera illi attwalment u realment ineħħi d-dnub, dik il-portiera titwarrab. U Alla nnifsu ħal inizjattiva biex ineħħija dik il-portiera. Ġesu inawgura għalina din it-triq ħajja. Mill-portiera Voldiri Laħmu u la darba għandna saċerdot kbir fuq id-dar tal-Alla ħaners u b'qalb sinċira bl-assigurazzjoni kollha tal-fiti. Qed jgħidilna qumu minn hemm, idħlu fil-qaddis tal-qaddisin għax Alla jridkom tagħmlu. U Alla jaċċertana illi iva gilqana. Alla jibqa' ġust u jiġġustifika lil dawk illi jemmnu f'Ġesu, il-dawk illi il-fiduċja tagħhom mhijiex fihom infushom, mhijiex f'nies oħra imma investita f'Ġesu Kristu u waħdu. Dan ifisser allura illi il-fidili kollha int jien u kull min ir-ruħ tiegħu darba imnizza u mċabsa bid-dnub ippreżenta qudiem Ġesu u qallu mulej naddafnijiet bħal dak il-lebrus illi resaq lejh u bil-kuraġġ qallu mulej jekk trid tista' tnaddafni. Ġesu qallu rrid. Intaf u messu. U ntaf immedjatament. Tal-istampi li jikkompli jikkonvinċuna illi aħna nistgħu nersqu. Il-Bibja sejħilna saċerdoti għal Alla. Is-saċerdot seta' jersaq biex joffri il-liturġija tiegħu, il-qima tiegħu għan-nom tan-nies, in-nies ma setgħux jersqu. Imissa l-Bibja tgħidilna li aħna saċerdozju rjali, nazzjon qaddis, biex nipproklamaw u nxandru t-tifħir ta' dak li sejħilna mit-tlam għad-dawl tiegħu tal-għaġeb. Bis-saħħa ta' min? Bis-saħħa ta' Ibnu Ġesu. Aħna saċerdoti. Għamilna saltna saċerdoti għal Alla u missieru. Għaliex ħanibqgħu ninsewa din? Meta l-Knisja insieta din il-verità tremenda, x'għamlet? Ħolqot assisin. Bħalma kien hemm assisin Leviti fit-Testament il-Qadim, reġgħet lura d-delliet flok ma għarfet illi kull Kristjan żgħir u kbir, mara, raġel, sinjur, fqir, iswed abjad, jekk inti ta' Kristu int saċerdot għal Alla. U għandek allura aċċess, għandek tul qudiemu. Iva, bir-raġun aħna l-Evanġeliċi ngħidu illi għandna l-konfidenza li nersqu mingħajr medjazzjoni saċerdotali. Aħna trabbejn ħafna minna fil-Knisja Kattolika Rumana fejn il-feature prominenti huma l-qassisin. U jgħidulek li mingħajr qassis m'għandekx min jirrappreżentak quddiem Alla u m'għandekx min joffrilek is-sakrifiċċju għal Alla. U jien ngħidulhom grazzi m'għandix bżonnu għax għandi l-Ġesu. Għandi l-Ġesu bir-rispett kollu. Għandi l-Ġesu u allura jiena għandi diġà dħul u l-Bibja tenkoraġġini biex neżerċita l-assigurazzjoni kollha tal-fidi u nersaq. Jekk ma nersaqx, jiġifieri l-Alla qed ndubitaħ. Alla qed jistedinni u ngħidlu jekk Alla stiednek u ċarrat il-portiera, it-triq hija miftuħa għalik. Le m'għandniex bżonn intermedjarji. Is-saċerdoti Kattoliċi huma deskritta intermedjarji mingħajrhom ma tistax tersaq lejn Alla. M'għandniex bżonnhom għax il-medjatur tagħna huwa wieħed. Hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, il-bniedem Kristu Ġesu. U lanqas għandi bżonn sagrifikaturi għalija. Għax is-sakrifiċċju vera sar darba l dejjem.
صار darba storikament li jibqa' effettiv u reali għal ġenerazzjonijiet kollha. Dari kienu jgħidu li fil-Qudiesa iġeddu s-sakrifiċċju tal-Kalvarju. Illum għadhomx jużaw dak il-lingwaġġ grazzi għar-riforma protestanta, ikkorreġew daqsxejn il-diskors tagħhom, però qegħdin jgħidu li bil-Qudiesa ikun hemm preżentazzjoni mill-ġdid tas-sakrifiċċju tal-Qudiesa, tal-Kalvarju. U jien ngħid għala. Jekk bil-sakrifiċċju ta' Kristu għandna l-maħfra u għandna dħul fil-preżenza tal-Alla, m'għandniex bżonn sagrifikaturi oħrajn u lanqas għandna bżonn sakrifiċċji iżjed. U għalhekk spiċċaw is-sagrifiċċji tal-Testament il-Qadim spiċċaw. Finqas minn 40 sena wara Ġesu, it-Tempju nqered. Il-Tempju nqered. Għaliex issa għandna dan id-dħul li qegħdin nitkellmu dwaru. Rridu nigglorifikaw u nonoraw lil Kristu billi attwalment ninqdew b'din it-triq ġdida u ħajja. Hija miftuħa għalina l-aċċess illi xtralna qegħdin ingawduh. Qegħdin nersqu lejn Alla bit-talb tagħna, bil-qima tagħna, bix-xirka tagħna, bil-ubidjenza tagħna. Dan huwa l-Kristjani li qed igawdi l-patrimonju l-wirt li Kristu għalalna minn issa stess, minn issa stess. Il-purtira hija mċarta, il-mogħdija hija miftuħa beraħ. Beraħ. Għal dawk kollha li jagħtu widen l-istedina, ejjew. Alla jilqa lil midinbin permezz ta' Ġesu Kristu. John Owen, teologu bravu ħafna fis-seklu 17 Ingliż, tkellem ħafna ovvjament fuq il-mewt ta' Kristu. Jgħidilna id-dem ta' Kristu huwa il-muftieħ li jiftilna l-ġenna waħda. Il-muftieħ li jiftilna l-ġenna. Huwa l-ankra li tassigura r-ruħ. Ir-ruħ tagħna ngħidha qabel ma għaraft il-Ġesu Kristu. Kienet isa sufra fuq l-ilma. Ma nafx fejn sejjer, ma nafx jien, ma nafx x'inhu l-għan tiegħi f'ħajti. Imma hija issa tassigura lir-ruħ. Il-mewt ta' Kristu hija l-pedament li jerfa' t-tama tagħna. X'tama għandi għal-ġenna? Il-mewt ta' Kristu. Ebda tama oħra. U wkoll jgħidilna illi hija l-funtana li taħsilna minn dnubietna. Le mhux il-mabudijat taħsilna minn dnubietna. Ebda ċerimonja umana u ebda sagrament. Id-dem ta' Kristu biss. Inaddaf realment mid-dnub. Għal min ġera għal-rifugju fi Kristu, imissu jkun jaf x'qiegħed igawdi, x'qegħdin ingawdu aħna. Bħala nies illi irrispondejna u ġibna għall-istedina tal-Alla biex nersqu qrib bl-assigurazzjoni sieħa tal-fidi. L-ewwel qed qegħdin ngawdu paċi u ħbiberja miegħu. Paċi u ħbiberja miegħu. Apprezzat il-ħaġa. Apprezzat. Paċi ma' Alla. Paċi ma' Alla. La darba aħna ġustifikati bil-fidi għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Għandna ta' slim. Qabel konna dewa tiegħu, konna versivi għalih, konna bit-tikketta għal xulxin, Alla rrabjata għalina, ovvjament għax jonora il-qdusija u l-ġustizzja tiegħu, aħna żeblaħnieh, u allura kien hemm din l-avversità bejnietna. Immissa ġustifikati bid-dem ta' Kristu, għandna slim ma' Alla. Għandna slim ma' Alla. Ftit ilu ltqajt ma' raġel ġi jagħmel li xi xogħol id-dar u bdejna nitkellmu fuq kwejs spiritwali. U għalina kont immur in-nejja komunali. Għetlu tajjeb, għalli ma għadniex domma, għetlu għala. Għalli mbagħad kont ksirta mazziju, għalli ma ħassejtniex komdu nibqa' mmur. Nismek. Kisira mazziju. Għalli xatlu? Għalli dakka mindu kont zej, kont kien ħaddimni, għalli u kien ħallasna bit-ċeċa. Għalli kbirt, għalli ħatma fetaħ li għajnejja, għalli da seraqni. ħafna snin qed jisraqni, għalli ma nkellmux ta' għalli taħt is-saqf tiegħi ma jidħolx. Meta inti m'intix paċi ma' ħadd ieħor,
lanqas ovvjament jiġik f'moħħok li tistiednu għal dik id-dar, vera? Jew iddaħlu fis-salott tiegħek. Imma peress li għandna sliem ma' Alla simgħu wkoll x'jgħid l-Apostlu Pawlu. Permezz ta' Ġesu wkoll akkwistajna l-aċċess bil-fidi f'din il-grazzja li fiha ninsabu. Għaliex ninsabu ma' fil-grazzja tal-Alla. Alla laqana, Alla tana merħba fis-saltna tiegħu għaliex minħabba Ġesu Kristu. U mhux hekk biss, neżultaw fit-tama tal-glorja tal-Alla. Ġifieri, nifirħu li għada pitada se naraw l-Alla wiċċ imwiċċ. X'qegħdin ingawdu? Qegħdin ingawdu dal-aċċess preżenti, issa stess. Minn issa stess nistgħu nitlu qudiem Alla. Efesin 2 vers 18, permezz ta' Ġesu aħna tnejn, ġifieri Lutu ġentili, ġesem wieħed, għandna l-aċċess tagħna bi spiritu wieħed għand il-Missier. Hekk mela ma tkomx aktar stranġieri u orba, imma nies tal-istess belt mal-qaddisin u tad-dar tal-Alla. Wow! Alla jgħodni qaddis u ċittadin ta' smewiet avolja għadni ma wasalx hemm. Ma tal-istess bħal meta tkun imsiefer barra minn pajjiżek, ħanejdu tmur Brussell, għad tifhem. Tlaqt Malti u bqajt Malti. U xil niġrbura lejn dari, lejn pajjiżi, nibqa' Malti. Il-fatt li jiena għaddej f'dan il-vjaġġ, dan il-pellegrinaġġ, naf ħajspiċċa. Ħajspiċċa fit-dar illi Ġesu ħejja għalija. Ma tkomx aktar stranġiru barranin. Imma intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u membri tad-dar tal-Alla. Neħħieħ tad-dubju, inti x'ħatasaj jew le. Mela din jiddependi minnek x'qed tagħmel int. Jiddependi kollox mill-bidu sa tmiem fuq il-ħidma redentiva ta' Kristu. Għex ħajja perfetta għannom tiegħek, miet mewta sostituzzjonarja minn flokok ġifieri u tqajjem għal ġustifikazzjoni tiegħek. Għalfejn tħares lejk innifsek. Iffissa ħarstek fuq Ġesu u fuq waħdu. Għalhekk inkantaw li meta l-vjaġġ tagħna jispiċċa, kif inkantaw? Idaħħalna l-ġenna ħdejh. U mhux kliem fieraħ dan, din hija l-konfidenza tal-fidi. Din hija ċertezza. Daqskemm hu ċert li Ġesu miet fuq is-salib u tqajjem wara 3 ijiem, daqshekk ieħor jiena ċert la darba lqajt il-ħidma tiegħu għalija favur tiegħi illi jien se nasal għand il-Missier. Għalhekk Pawlu jsejħilna ċittadini flimkien mal-qaddisin u membri tad-dar tal-Alla. Il-fattu qiegħed inġib ruħi bħala ċittadin ta' smewiet. Ġin nisimgħu Maltin isifru u jgħidu aħna Griegu ta' mhux speċi Malta. Le, rridu nagħmlu reklam tajjeb ta' pajjiżna. Kollha kemm aħna. Kollha kemm aħna jekk għandek ċittadinanza Maltija, ġib ruħek ta' ċittadin Malti u għamel isem tajjeb għal pajjiżek. Kemm aktar aħna ċittadini ta' smewiet, aħna li aħna trasferiti mid-demonju ta' dlam għas-saltna ta' ibnu l-maħbub. Kif għandna nġibu ruħna? Bħala ċittadini ta' smewiet. Vera u la? Bħala ċittadini ta' smewiet. M'għandekx għalfejn tħossok frustier, Alla qed jgħidlek int illi inti mraxxax bid-dem ta' Kristu. Illi ftaħtlek l-aċċess mill-purtiera. Jiġifieri bis-sakrifiċċju ta' Kristu. Int għandek tħossok ta' ġewwa. Mhux ta' barra. Qed inkellem lil dawk li huma verament konvertiti. Il-dawk li huma verament iffissaw il-ħarsa tagħhom u poġġew it-tama tagħhom f'Ġesu Kristu. Efesin 3 vers 12 jgħidilna li fi Kristu għandna l-kuraġġ u aċċess bil-konfidenza permezz tal-fidi fih. Nitarawa. Għandna l-kuraġġ. Għandna l-kuraġġ. Jekk m'għandekx kuraġġ, itlob Alla li jagħtihulek. Għax huwa dritt tiegħek illi jkollok kuraġġ, illi jkollok din lubija illi tersaq li Alla. X'qegħdin ingawdu? Qegħdin ingawdu wkoll tama futura stabbli.
it-tama futura. It-tama li l-Bibja tgħidilna li ma ġġelniex nistħu jew ma toħroġniex diżappuntati fl-aħħar mill-aħħar, hija tama stabbli. Rivelazzjoni kapitlu 21 jgħidilna li f'Ġerusalem smewwitija il-għamar tal-qaddisin għall-eternità. Ebda ħaġa mpura ma tidħol fija, u bir-raġun, għax fil-preżenza tal-Alla kollox huwa safi u xejn ma jidħol li huwa mniġġes jew imċabbas. Ebda ħaġa mpura ma tidħol fija. Lanqas mi jipprattika abominazzjoni u falsità. Imma biss dawk miktubin fil-ktieb tal-ħajja ta' min? Tal-ħaruf. Il-ħaruf illi rad ħajtu fuq is-salib. U la darba seħda l-avveniment, il-portiera alla ċarrata qed jgħidilna itlu. Issa stess. U t-tama tagħna hija illi meta nieħdu l-ħannifs Alla jilqana fil-ġenna miegħu. Bħalma Ġesu qal lill-ħalliel imsallab ma' ġenbu. Tassew ngħidlek illum stess tkun il-ġenna miegħi. Ħalliel illi kien brigant illi kien x'ma'milx f'ħajtu da. Ma Ġesu pattali ukoll. Allar midinbin. Waqt li nammar tul dal-jiem la nagħlaq l-għajnejn fit-tmiem. Meta nitlaħ dej kun qis u narak fuq tron qaddis. Plata eterna. Għalija mitt. Ħallini nistaħba fik.